Aktar minn 100 peritu inġinier li jaħdmu fis-settur pubbliku issa għandhom ftehim kollettiv ġdid li se jibqa' jservi għal 5 snin li ġejjin. Il-ftehim li ġie ffirmat il-ġimgħa bejn il-Ministeru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali flimkien mal-Union tal-Periti u Inġiniera tas-Settur Pubbliku, il-UPISP, se jidħol fis-seħħ mill-bidu tas-sena d-dieħla. Il-periti u l-inġiniera li jaħdmu mas settur pubbliku se jgawdu fost oħrajn minn żidiet sostanzjali fil-class allowance fil-waqt li qsar il-perjodu biex jipprogressaw minn grad għal ieħor. Indirizzaw dawk ir-responsabiltajiet li żdiedu minn dak iż-żmien u kien importanti ħafna biex il-periti u l-inġiniera fis-settur pubbliku ikunu jistgħu jaħdmu u jagħmlu l-responsabiltajiet tagħhom u x-xogħlijiet tagħhom b'mod tajjeb u li jkun updated ma' żminijiet tal-lum. Il-Ministru Jimborġ saħaq li dan il-ftehim għandu jkompli jimmotiva lill-periti u l-inġiniera biex jisaħħu l-impenni tagħhom fit-twettiq ta' aktar proġetti li jollu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għaldaqstant il-kundizzjonijiet aħjar għalihom ifisser illi huma ser ikomplu jagħtu s-servizz tagħhom u għaldaqstant aħna rridu anke naraw li konna ħafna iżjed professjonisti li jassistu lil policy makers u decision makers f'dak kollu li l-gvern jagħmel.